mal-ewwel konna naraw l-għamlu bil-pedali, bil-paletti jduru ma' barra. U mbagħad ġifieri sibna kif tagħmel bħal gearbox biex bil-pedali bħal tarota taqleb u jdawwar skrum. Hija magħmula primarjament minn ħadid, bjanċi, kanen u box section tal-ħadid. Dis-sena tippromovu l-organ donation. Biex dak li jkun jekk sfortunatament vera kont telefajtu ma jekk l-organi tiegħu jistgħu jsalvaw ħafna iktar ħajjiet. In forma ta' siringa, allura it-tim huwa ispirat minn mix-xogħol tagħna bħala infermiera dan l-isem bħala treatment injectors. Bħala materjal użajna madwar 10 rollijiet tejp minn tal-kaxxi. Kaxxix tad-dawl, vidi żgħar, ngħidu hekk sewwa, u ħafna delegazzjoni biex taqqat l-affarijiet kollha f'daqqa. Din tal-qiegħed tfisser għalina li naqdu bħala tim, beberija tkompli tikber, dejjem xejn jitfid, dejjem ftehemna. Mela di semmejnija ta' weħħel. Għax tantu żajna tejp u nkollu nweħħlu ma' xulxin bl-ara. Li semmejnija ta' weħħel. Kważi dejsa kollha hija magħmula mill-fliexken tal-plastik u bad xi folju wkoll tal-plastik jintużaw għal-ġer tal-ilma. Nista' ngħid li naħdem ġurnata biss fuqha, jiġifieri kienet stay forward, ma naħseb l-iktar oġġettivas kienet biex niġbor il-materjal. Eżempju, kif tistgħu taraw l-ammont kbir ta' fliexken li hemm. Nissuġġexxi ħadd ieħor josem għax hija xi ħaġa differenti, daqta mir-rutina tas-soltu, bażikament inspirata minn fuq film antik, semmejta The Widowmaker. Aħna tliet tiħbieb nafu xulxin għal aktar minn 17 sena issa, naħseb konna ltqajna fi żmien il-kors l-università. Bażikament tliet għalih aħna l-istess hobbies u l-istess delizzi, relatati mal-engineering, biex ngħidu hekk. Nieħdu pjaċir nidħlu għal dat tip ta' events flimkien nipparteċipaw u kulħadd jikkontribwixxi mill-area tiegħu min-knowledge li għandu. Telqa tal-unja telqa interessanti ħafna. Il-regoli ituk ħafna f'lok fejn inti tkun kreattiv. Iċ-challenge interessanti, rajni opportunità biex nidħlu b'xi ħaġa oriġinali differenti mill-li ħadd ieħor normalment jistenna f'dat tip ta' events. Di bażikament hija t-tieni darba li qegħdin nipparteċipaw f'din it-tip ta' telliqa, tallimna ħafna mill-żbalji li kellna l-ewwel darba, sentejn ilu. Allura l-ikbar sfida kienet biex ovvjament ma nerġgħux nirrepetu l-istess żbalji. Id-dajsa tagħna aħna semmejniha The Return of the Runaway Ferris Wheel. Telliqa telliquna li hija naħseb hija bħala challenge u xi ħaġa differenti wkoll minn tas-soltu. Il-materjali li użajt kienu njam, ħadid, użajt rota li kissirta biex sajt nagħmel minn fejn nista' naqdef, katina, dak as-saġġ. Din id-dajsa semmejta Amperja għall-isem tan-nanna tal-Rusa tiegħi li din fit-tieni gwerra dinjija kienet dejjem tkun fil-ponta tal-isla u at certain time kienet taqsam mill-isla għall-belt biex iġib il-ħobża ta' kuljum. Inspirat milli nibni id-dajsa flimkien mal-partner tiegħi biex minn xi ħaġa għarrimi nistgħu nerġgħu nużawha mill-bidu. Il-ħaġa li żammejna dejjem f'moħħna hija li nżommu mas-sempliċi, jiġifieri ma minna xejn li huwa komplikat ħafna, l-iktar li tħanna għalija biex nieħdu gost, nieħdu baż ħanejtek, imma ovvjament imbagħad nagħmlu l-almu tagħna biex forsi nirbu. Semmejnija x'dajsa apposta biex meta jisaqsuna x'isima d-dajsa nħawdulhom moħħhom. Domna xhur sħaħ biex nibnu d-dajsa għal sentejn ilu. Dis-sena rġajna modifikajni ftit għamilna jisu xar u nofs biex rġajna għamilna xi modifikazzjonijiet. Bħala makkinarju użajna sprocket ta' roti, katina ta' rota biex ħloqna jisa speċi ta' gearbox. Użajna pipe biex ħloqna screw. Argo hija dajsa ta' żmien il-Vikingi.
Mela, l-idea kienet ila doq xi sentej, ħanajdu hekk. Ħsibniha li ħatkun iktar faċli, ma fil-verità ma kienx. Użajna fliexken tal-plastik u għedna naqduhom flimkien bħala katamaran. Id-dajsa semmejnija dehydration, semmejnija għax ovvjament użajna ħafna fliexken tal-ilma, tax-xorb, u tajnija dak l-isem. Jekk l-oġvet inti taraf tibżalih, ta' jista' jservi għal xi ħaġa oħra. Ġifieri aħna l-fliexkum flok affiġnieh, armejnieh jew reċiklajnieh. Għadni ħanużaw ħattini darba, ħantuh l-ewwel kedda xogħol u mbagħad jiġi rreċiklat kif suppost. Experience of a lifetime mhux. Pratikament għedna neħdu sem mill-ewwel event li saret. Aħna ħobbu nċaxku fil-garax, allura kienet event ideali għalina speċi. Ħadna dajet mill-dajet li konna bnejna s-sena l-oħra, tfittexna tiħu dajet fuq l-internet, u tara xlaħjaru, nijem t-prova t-improvja. Mela għaldina zajna ġeblow, pajpiet tal-conduit, il-pjano li ksu għablis reċenzi, un-bat bibin tal-aluminium biex naqdu l-istruttura u roti u ekka l-ingranagġi. Issa saret jisa event kull sentej, nkunu nistennewa, dejjem naraw x'għan nivventaw. Di darba nsemmuha quickie. Waħda mir-raġunijiet għax ta' malaj, bes li m'għandniex xans, u hopefully tiġi taġġel, ġifieri. Għadni għab ġiġi affarijiet.